minni, xaġa li ġan frit minna, saret dik. Saħan sitra wara anka dam isejjaħ il-martu leva. Iġifiri u meta inti qed issemmi hemmhekk daħlet in-nuqqas ta' gwaljanza, daħlet ċerta awtorità ħażina. Allura eżistijej, nifmu li dnub ikisser din-l-immaġni tal-imħabba li hija primarjament bejn ir-raġel u l-mara fl-imħabba tagħhom fi żwieġ li huma msejħin sabiex ikunu xbieħa ta' din-l-imħabba li hemm fejn Alla, Missier Ibn Spiritus Santu. Kieku Alla mhuwiex komunjoni ta' mħabba eżistijej, aħna ma nistgħux inkunu din l-xbieħa tiegħu. U nistgħu nkunu xbieħa tiegħu għax hu komunjoni ta' mħabba fl-għaqda u l-imħabba ta' bejnietna. Dak li Ġesu ġie jagħmlu li ġie jħott dak li dnub u x-xitan kisser. Allura eżistijej naraw li s-salvazzjoni allura dak li għamel Ġesu għalina bil-mewt u l-qawmin tiegħu, dak li Ġesu bata u għadda kollu minnu, huwa proprju sabiex din l-immaġni ta' Alla li l-imħabba ta' bejnietna wara li ġiet sfigurata, Ġesu jerġa' jirrestawra mill-ġdid bil-grazzja li huwa kisbinna permezz tal-passjoni il-mewt il-qawmin tiegħu. Ġesu għamel dan billi hu stess urina dill-imħabba u tana dill-imħabba. U allura eżistijej, meta nitkellmu mit-Trinità Qaddisa, qegħdin nitkellmu mill-essenza tal-ħajja spiritwali tagħna wkoll. Għaliex aħna msejħin eżistijej sabiex insiru dejjem aktar din ix-xbieħa ta' Alla fl-imħabba tagħna lejh u fl-imħabba ta' bejnietna. U l-Knisja eżistijej, jekk irridu nifhmu fir-realtà x'inhu l-misteru tal-Knisja, irridu nifhmuha f'dan id-dawl. Il-Knisja biex ngħidlek hija din ix-xbieħa ta' Alla illi qiegħed jagħtina mill-ġdid fi żminijietna. U nkunu din ix-xbieħa tal Trinità meta fil-Knisja is-saltan bejnietna l-imħabba vera. Il-Knisja għandha kriżi. Il-Knisja għaddejja minn kriżi. Il-kriżi mhijiex in-nuqqas ta' vokazzjonijiet. In-kriżi mhijiex nuqqas ta' leadership fil-Knisja. Il-kriżi mhijiex li għandna realtajiet ma nafux se naqbdu nagħmlu bihom, ma nafux kif niffaċċjawhom. Dawk huma iva sitwazzjonijiet ibsa li għandna. Imma l-kriżi fil-Knisja hija li ma jkunniex l-imħabba. Il-kriżi fil-Knisja hi li ma jkunniex l-imħabba ta' Alla fina aħna li aħna nsara. Meta aħna eżistijej nitilfu il-qofol tal-ħajja nisranija tagħna li hi l-imħabba, allura ma nibqgħux nemmnu nisqarru f'Alla li hu Trinità, indew nsiru xbieħa ta' Alla ma li mhux Alla Trinità. Xbieħa ta' Alla li noħolqu nivvintaw aħna. U l-Knisja s'issir din hija l-missjoni tagħna li aħna fl-għaqda ta' bejnietna, fil-komunjoni ta' bejnietna, nirriflettu mill-ġdid din l-imħabba t'Alla li l-mulej jagħtina b'mod partikolari fl-Ewkaristija mqazza u bil-grazzja tal-Ispiritu Santu. U għalhekk li aħna niċċelebraw il-Quddiesa, għalhekk li aħna ninġabru fl-imkien għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Sabiex din l-imħabba li nirċievu mingħand il-mulej Ġesu fit-qalbi imqaddes tkun verament preżenti fina ħalli toħloq minna komunità ta' nsara li jirriflettu u jgħixu din l-imħabba t'Alla fil-ħajja tagħhom. Il-missjoni tagħna bħala Knisja eżistijej hija li nħobbu. Hija li nħobbu bl-istess mod kif ħabna Ġesu. Ftakru Ġesu xejdilna fil-Vanġelu ta' San Ġwan fid-diskors tiegħu fl-aħħar ċena. Bl-istess imħabba li ħabni l-missierek ħabbejtkom jien. U mbagħad jgħidilna kif ħabbejtkom jien issa ħobbu intom li xulxin. Il-qofol tal-ħajja nisranija tagħna idur ma' din l-imħabba għaliex aħna msejħin li nkunu xbieħa ta' Alla fuq dell-art Alla li hu komunjoni, komunità, għaqda ta' mħabba, Missier, Ibn u Spiritus Santu. Kieku din il-ħaġa sistij verament kellha tinżel fil-qalb tagħna, irridu nagħmlu ħafna mistoqsijiet dwar il-ħajja nisranija tagħna aħna kif qegħdin ngħixuha. U kif qegħdin ngħixuha fuq diversi livelli. Kif qegħdin ngħixuha fil-ħajja sempliċi ta' kuljum, kemm verament l-imħabba qed impoġġuha fiċ-ċentru ta' dak li aħna nagħmlu. Tal-mod li aħna kif nirraġunaw, il-mod kif aħna ngħixu, il-mod kif aħna nġibu ruħna, il-mod kif aħna naħdmu, kemm l-imħabba qiegħda preżenti fuq dawn ir-realtajiet u f'dawn is-sitwazzjonijiet. Jew xi drabi naqtaw qalbna mill nistuppoġġu l-imħabba ta' Alla f'dawn iċ-ċirkustanzi.
Xi drabi saħansitra nistgħu nirraġunaw li hemm ambjenti fejn l-imħabba m'għandix post aktar. Għaliex tant inkunu weġġajna, tant ikunu qtajna qalbna li nkunu letteralment ngħidu ma tistax tħobb, ma tistax tiftaħ qalbek għal aktar imħabba. Ċertament l-esperjenza qiebsa ma speċjali meta tbati tradimenti, meta tkun ħabbejt u ġej tradut, meta tkun avdajt u dak li kuna mill-kapriċċ mill-fiduċja li intu rejtu, allura eżistijaj ċertament hemmhekk jidħol iva mbagħad maqtih il-qalb. Però ftakru aħna msejħin nkunu ġbija ta' Alla mhux ġbija ta' nfusna. Ġbija ta' Alla li hu l-imħabba lura l-għajn tagħna tal-imħabba mhijiex int, mhijiex jien, imma l-għajn tagħna tal-imħabba jibqa' Alla nnifsu. U allura eżistijaj importanti li aħna fil-ħajja ta' kuljum irridu kontinwament induru lejn il-qawwa tal-imħabba tiegħu fina ħalli nsiru sinjal ta' din l-istess imħabba tiegħu. Però anka mhux biss fil-ħajja ta' kuljum. Fejn jeħtlu pereżempju il-komunitajiet tagħna, il-komunitajiet parrokjali tagħna. Il-mod kif aħna qegħdin ngħixu. Il-komunità l-parroċċa vera hija komunità li qed tinbena fuq l-imħabba ħalli l-parroċċa tiegħek tkun ġbija tat-Trinità qaddisa fil-parroċċa fejn inti tgħix. Allura qed nifhem ngħid pereżempju bejnietna n-nies li mmorru l-Knisja, bejnietna n-nies li nkunu fil-qalba tal-Knisja. Verament qed ikun hemm l-imħabba f'dak li aħna nagħmlu. Insemmi affarijiet sempliċi u konkreti ta' pereżempju persuni li jaħslu l-Knisja. Verament issir b'imħabba u baqda bejnietna. Persuni li jservu jaqdu fil-kunsill pastorali parrokjali. Tassew dak li qed jimmotivana huwa l-imħabba. Tassew dak li qegħdin infittxu huwa li nibnu komunità ta' mħabba u mhux li nagħmlu monumenti, u mhux li nżejnu knejjes, u mhux li rridu nagħmlu lapidi kull imkien, u mhux li rridu nagħmlu ċerimonji f'kollox, imma kemm wara dan kollu li m'hemm xejn ħasin fih innifsu, imma kemm b'dan kollu qegħdin nibnu komunitajiet ta' mħabba, jew qegħdin nibnu komunitajiet ta' arti, jew qegħdin nibnu komunitajiet li jsiru mużowa ta' pitada biex in-nies jqogħdu jħarsu fihom. Jekk maħniex nibnu komunitajiet ta' mħabba, allura aħna qegħdin inkissru l-Knisja. Min ma jibnix ikisser. Min ma jiġborx miegħi Kristu qal ixerret. U f'daw l-affarijiet m'hemmx kompromessi eżistiji. Għax inkella l-Knisja qatt ma tuħu r-ruħ, qatt ma tkun verament il-Knisja li mula jrida. Kemm aħna qegħdin indaħlu dan is-sens eżistiji li f'kull ma nagħmlu fil-Knisja, kull ma nagħmlu. U biex nibnu l-komunità tal-imħabba biex inkunu din ġbija ta' Alla. Anka s-saċerdoti u l-rwol tagħna bħala saċerdoti, ir-rwol ta' min imexxi fil-Knisja. Mhuwiex hemm biex jiddomina, mhuwiex hemm biex jippromovi lilu nnifsu, mhux biex hemm biex isir ċentru ta' attenzjoni, imma sabiex jibni il-komunjoni tal-imħabba, biex jibni din il-komunità ta' mħabba eżistiji. U allura huwa importanti ħafna li meta anka fil-Knisja, fil-parroċċja tiegħek, f'komunità ekklesjali, f'komunità reliġjuża, inti ġejt moti xi uffiċċju, ġejt moti xi qadi, x'qed tagħmel bih dak l-uffiċċju? Jekk dak l-uffiċċju li inti għandek, il-qadi, s-servizz, il-ministeru, għandek x'għandek, mhuwiex indirizzat sabiex inti tibni komunità ta' mħabba, allura inti qed tkisser. Qed tkisser.